F'20 sena kienu approvati 12,572 applikazzjoni li kienu jitolbu żvilupp f'xi akwata li hija barra miż-żoni tal-iżvilupp jew kif huma magħrufa aħjar ODZ. Dan it-tarif irriżulta mis-sistema tal-informatika tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar u dettalji dwaru ingħataw fil-Parlament it-tnejn filgħaxija. Jirriżulta li l-iktar sena li fiha jingħataw permessi f'żoni ODZ kienet fil-2007. F'dik is-sena kienu approvati 962 applikazzjoni fuq 4,280,000 metru kwadru ta' art. Dik kienet is-sena ta' qabel il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni ġenerali bi ftit voti. Dak iż-żmien il-bord li approva l-permessi tal-MEPA kien f'nofs kontroversja kbira, tant li fil-bidu tal-2008 kellu jirriżenja. Iżda jiem qabel l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu 2008 l-eks Prim Ministru Gonzi ħatar bord ġdid li kompla japprova l-permessi inklużi dawk ODZ. L-2004 kienet is-sena li fiha tieħdet l-ikbar medda ta' art ODZ għall-iżvilupp. F'dik is-sena ingħataw iktar minn 9 miljun metru kwadru ta' art għall-iżvilupp. Fl-2008 biss ingħataw iktar minn 5 miljun metru kwadru ta' art ODZ tal-iżvilupp wara li kienu approvati 636 applikazzjoni. B'417 il-permess fis-sena l-aħħar sentejn kienu fost l-inqas snin fl-aħħar 20 sena li fihom ingħataw permessi ODZ. L-art kienet laħħaq 2 miljun metru kwadru kull sena.